L-għaqda ta' trobbija tal-ħut torganizza l-wirja annwali tal-ħut tropikali. Din il-wirja hija waħda li tittella kull sena biex tagħti ċans lil membri tagħha jiltaqgħu u jesebixxu l-ħut tropikali tagħhom li jrabbu bħala delizzju. F'din l-esibizzjoni wieħed għandu ċans li jara ħut tropikali u diversi akwarji armati, filwaqt li jgwadanja aktar informazzjoni fuq il-ħut esebit u t-trobbija tagħhom. Wieħed jista' anke jiltaqa' mad-dilettanti. Fil-wirja hemm esebit mijiet ta' ħut u ser tibqa' miftuħa fl-Isptar Monte Carmeli sal-Ħadd 11 Ottubru.